Sa mill-elezzjoni ta' Ġunju tas-sena li għaddiet il-Ministri tal-Gvern nefqu madwar €900,000 fuq safar, akkomodazzjoni, ikel u servizzi tal-IT. Dan joħroġ minn talba l-informazzjoni li saret minn The Times of Malta bl-iskop li jkun magħruf x'nefqu l-membri tal-Kabinett permezz ta' credit cards tal-Gvern li għandhom għad-dispożizzjoni tagħhom. L-aktar wieħed li nafaq flus kien Carmelo Abela, Ministru tal-Affarijiet Barranin, li jaqqad spiża ta' €98,500 f'sentejn bl-uffiċċju tiegħu ma jweġibx għal mistoqsijiet ta' The Times of Malta. Wara jħem il-Ministru Konrad Mizzi li f'sentejn nefaq €85,300. Rappreżentant tal-Ministru jiddikjara li l-ispiża tinkludi wkoll business lunches u dinners. Sar magħruf ukoll li f'ħames okkażjonijiet il-vjaġġi ta' Konrad Mizzi qabżu €7,000 f'xahar. Jekk wieħed iħares lejn 5 xhur partikolari, Konrad Mizzi siefer 21 darba. Michael Falzon, responsabbli mill-familja, nefaq €53,600, waqt li l-Ministru Chris Cardona nefaq total ta' aktar minn €46,500 fuq vjaġġar u spejjeż oħra relatati. U jibqa' nfakkar għal kif fl-2015 kien parti minn delegazzjoni li nefqet €756 f'alkoħol waqt żjara f'Dubaj. Jekk wieħed iħares biss lejn il-kategorija tal-ospitalità, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici huwa l-aktar wieħed li nefaq flus hekk kif tal-akkont ta' €14,000 segwit mill-Prim Ministru li nefaq aktar minn €12,000. Ħarsa lejn l-uffiċċju tal-Prim Ministru turi li nefaq ukoll aktar minn €19,100 fi spejjeż relatati mal-ivvjaġġar, jiġifieri fuq lukandi, trasport, ikel u spejjeż relatati mal-IT. Fl-2016 l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur kien wettaq audit fuq l-ispejjeż tal-membri tal-Gvern permezz ta' dawn il-credit cards, madankollu din l-audit qatt ma ġiet ippubblikata.